Mindu faqqet il-pandemija f'Malta u anki qabel, il-ħaddiema tas-saħħa ħadmu bla waqfin favur saħħet il-poplu Malti. Biex tirrikonoxxi dan, il-kumpanija Maltapost ħarġet setta bolol speċjali bluċuħ ta' dawk fuq quddiem kontra l-ġlieda tal-COVID-19. L-istampa fuq dawn il-bolol hija meħuda minn 3 pitturi ta' artisti Maltin, 2 minnhom huma ta' Madeline Ġerrada u l-oħra ta' Andrew Mikallef. Il-kap tal-filatelija ta' Maltapost, Mary Grace Simpson, stqarret li dan huwa ġest żgħir meta mqabbel mal-ħidma nobbli tal-istess ħaddiema. Hija spjegat kif dawn l-eroj ħafna drabi kellhom jidħlu fi kwarantina mal-pazjenti tagħhom u għamlu żmien twil mingħajr ma jaraw lil maħbubin tagħhom. B'x-xogħol kollu li qed jagħmlu dwar il-pandemija qed jissugraw ħajjithom. Ta' min bħala grazzi u bħalma għamlu pajjiżi oħra Maltapost ħasbet li ittihom ringrazzjament ukoll. Dawn il-bolol qed jinħarġu f'folji ta' 10 u b'kollox se jinħarġu man $500,000 bolla li jiswew 30 ċenteżmu l-waħda. Din il-ħarġa filatelika tinsab għal beħ mill-ferat postali ta' Malta Għawdex.